Gvern ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista jirrifondi l-miljuni ta' euro li l-poplu qed jinsteraq fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Dan ħabru l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul konferenza tal-aħbarijiet wara li kien żvelat kif rapport li mistenni joħroġ mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali se juri li l-konsumaturi jafu ġew imġiela iħallsu żejjed fil-kontijiet tal-enerġija. Nieħu l-commitment ċar u inekwivoku. L-ammont ta' madwar 50 miljun euro kif jirriżulta issa anki mir-rapport illi qed jiġi mitkellem dwaru fil-medja tagħna tal-Awditur Ġenerali, l-ammont ta' madwar 50 miljun euro gvern immexxi minni se jkun qiegħed jgħaddih lura lill-konsumatur. U stmat li fit-8 snin kemm ilu l-Gvern Laburista insterqu b'6.5 miljun euro fis-sena li ammontaw għal 50 miljun euro. Dan meta l-qasam tal-enerġija kien il-flagship tal-Partit Laburista iżda għamel ħerba minnu. U għalhekk għal Bernard Grech li dan il-pajjiż għandu bżonn paġna ġdida. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li sal-lum għadha ma saret l-ebda ġustizzja mal-poplu la minn Joseph Muscat u lanqas minn Roberta Bela. U bħalma l-gvern isib kull mezz biex jieħu lura dak li hu tiegħu minant il-poplu, għandu jsib kull mezz possibbli biex jgħaddi lura lill-poplu dak li hu tal-poplu. Mezzi nistgħu insibu u għandna insibu għaliex il-gvern m'għandux jisraq liċ-ċittadin. Meta ċ-ċittadin jisraq lill-gvern, il-gvern isib kull mezz biex jiġbor dak li huwa tiegħu. U għalhekk iva, il-gvern għandu dmir mhux biss legali manka morali li jsib kull mezz biex irott lura dak illi jkun seraq liċ-ċittadin. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet Bernard Grech kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għal-ħidma fil-Parlament David Agius u mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Politika dwar l-ilma u l-enerġija Ryan Kallus. David Agius fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ilu x-xhur jiltaqa' man-nies u jara kif minn 1400 kont 80% tal-poplu ħalla żejjed. U fakkar ukoll kif l-eks Prim Ministru Joseph Muscat fl-2018 u fl-2019 kien wieħed li se jkorreġi l-anomaliji fis-sistema tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Madankollu, il-gvern ta' Roberta Bela baqa' ma għamel xejn dwar dan u għadu qed jisraq lill-poplu. Għax għal dan il-gvern dan qisu xejn mhu xejn u ħadd ma jaf fejn qed imorru dawn il-flus misruqa. Gvern Laburista li jtik iċ-ċiċri u jisarqek u jisirqek u jisraqlek il-miljoni. Gvern Laburista li lieħu xejn mhu xejn li mill-ħidma tiegħek mill-flus li inti taħdem għalih u jisirqek u min jaf għand min qed imorru dawk il-flus tiegħek. Min-naħa tiegħu Ryan Kallus fakkar kif l-istrateġija tiegħu il-Partit Nazzjonalista wiegħed li gvern ġdid jirranġa dawn l-anomaliji la darba u evidenti li l-gvern ta' Roberta Bela ma jridx jagħmel dan. Għalli uċar li l-Gvern Laburista rabat lil pajjiżna biex jixtri l-enerġija kollha minant l-elektrogas, anke jekk ma jintużax il-konsum kollu. U l-fatt li matul il-pandemija kien hemm nuqqas ta' konsum dan wassal għal telf ta' flus mill-Enemalta bil-ħaddiema spiċċaw jiġu trasferiti f'dipartimenti oħrajn minkejja li huma professjonisti f'xogħolhom. U kompla li mhux talli qed jintilfu l-flus minħabba dan il-ftehim iżda wkoll ir-riżorsa li nistgħu nużaw bi prezz orħos mill-interconnector qed tintilef. Din id-differenza kbira bejn żewġ partiti. Partit Nazzjonalista għandu pjan ta' 30 sena. Miżuri fl-immedjat bħal dik li din niddiskutu llum u miżuri oħrajn li jtuna kontijiet aktar sostenibbli u kontijiet u arja nadifa fl-aħħar mill-aħħar biex igawdu minna il-familji tagħna. Al kontrarju, l-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta programm ta' proposti għall-enerġija mifrux fuq 30 sena li minnu jgawdi il-poplu Malti u Awċi kollu.